B'investiment ta' madwar 5 miljun euro se jibdew ix-xogħlijiet ta' riġenerazzjoni fiż-żona tal-Magħluq f'Marsa Xlokk, fost ix-xogħlijiet li se jsiru li minnhom se jgawdu wkoll ix-xlokk kajri, bejjija sidien ta' ristoranti u sajjieda se jkun hemm sistema ġdida ta' drenaġġ li se ssolvi l-problema li jfur id-drenaġġ fil-baħar, sistema tal-elettriku ġdida u adekwat għall-istabbilimenti taż-żona, faċilitajiet adekwati għas-sajjieda li jużaw irmiġġi fiż-żona, sistema ġdida l-andament ta' traffiku żoni pedonali fost l-oħrajn. Il-Ministru għall-Infrastrutturi Mborġ għalli dan mhuwiex l-unika proġett li qed isir f'Marsa Xlokk e kif bħalissa dejjem diversi proġetti fosthom dak tal-breakwater tal-Qrejten. Ixraq li nintervjenu wkoll f'Marsa Xlokk din id-darba fuq żona pedonali, organizzazzjoni tal-parkeċċ u fuq kollox inżommu f'moħħna l-komunità, il-komunità jiġifieri r-residenti, imma anke n-negozju u s-sajjieda li huma importanti ħafna. Minaħa tagħha l-Ministru għat-Turizmu Ġulja Farrugia Portelli saħqet kif dan ir-raħal pittoresk u għanfittex minn bosta turisti u għalhekk l-importanza ta' proġetti bħal dawn. Marsa Xlokk huwa wieħed mill-irħula l-iktar infittxija mhux biss mill-Maltin u l-Awċin imma wkoll mit-turisti li jiġi jżur il-Gżejjer Maltin. Pratikament din hija żonna li s-sena li għaddiet kellna aktar minn 1,300,000 turist u allura aħna fid-dover bħala gvern li nagħtu prodott turistiku li huwa aħjar. Esperjenza li tkun għall-aħjar mhux biss għat-turisti ma' wkoll għall-familja li jżuru din il-lokalità. Is-sindku ta' Marsa Xlokk Stephen Grech tenna kif il-proġett taż-żona tal-Magħluq se jservi ta' ġid għall-komunità Xlukkajra. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-kap esekuttiv tal-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir Gino Kawki u d-deputat Laburista Anthony Aġuste Ċelis.